Il-komunità Pakistana f'Malta qed tiġbor flus sabiex il-katavri taż-żewġ irġiel li mietu fl-inċident bil-mutur li seħħ is-sibt li għadda jkun jistgħu jintbagħtu il-Pakistan. Ali Abbas u Fajzan Muhammad tilfu ħajjithom kmien is-sibt filgħodu fi triq żejfa fil-limiti tal-Bosta meta seħħet ħabta head-on bejn vettura tal-għamla Smart misjuqa minn raġel ta' 41 sena mill-Melliħa u l-mutur li fuqu kien hemm iż-żewġ vittmi mill-Pakistan ta' 41 u 33 sena rispettivament. Il-vittma li miet fil-post instab wara ħajt tas-sejjieħ falqa biż-żarbun u wieħed mill-ħelmis f'distanza l-bogħod minnu, dan filwaqt il-mutur inqasam fi tnejn bis-saħħa tal-impatt. Aktar tard sfortunatament ir-raġel li kien passiġġier fuq il-mutur tilef il-battalja mal-mewt kawża tal-ġrieħi serji illi ġarrab. Dan filwaqt is-sewwieq tal-karozza sofra ġrieħi ħfief għalkemm il-vettura wkoll bħall-mutur ġarbet ħsarat estensivi. Is-sewwieq tal-karozza Karl Vella Petroni tresaq il-qorti it-tnejn fejn inżamm arrestat u ħelli ġie mixli quddiem il-Maġistrat Abigail Chrétien illi kkawża qtil involontarju ta' dawn iż-żewġ ċittadini mill-Pakistan. NetNews tkellem ma' membru mill-komunità Pakistana f'Malta illi fisser kif il-komunità tagħhom qed tagħmel il-ħilta kollha sabiex jinġabru fondi ħalli dawn iż-żewġ irġiel jittieħdu lura pajjiżhom sabiex il-qraba tagħhom ikunu jistgħu jagħtuhom l-aħħar tisnima b'mod mill-iktar dinjutus. Sissa fil-fatt diġà nġabru madwar 12,000 euro. Abbas u Muhammad kienu mill-provinċja ta' Punjab fil-Pakistan. Abbas kien missier ta' 3 tfal u kien għadu kemm irritorna Malta mill-Pakistan wara żjara lill-familja u kien ilu jgħix Malta għal dawn l-aħħar sentejn. Huwa mifhum li dak il-ħin tal-inċident iż-żewġ irġiel kienu sejrin għax-xogħol f'fabbrika fir-Rabat. Persuni li tkellmu ma' NetNews qalulna li qraba tagħhom saru jafu bl-inċident bl-ar mod possibbli e kif dawn skoprew il-mewt tagħhom permezz ta' filmat illi ttella fuq TikTok wara li l-vittmi ġew identifikati.